Nila Ġus jibda t-tentattiv ta' rekord dinji għawma ta' 160 km bla waqfin u mnar lebda jnuna madwar il-Gżejjer Maltin. Ġus beda l-għawma tiegħu s-sibt fil-ħodu mill-bajja tal-Adira. Għawma li pjanata tieħu madwar 30 fej se jkun qed idur mak 3 Gżejjer Maltin, Malta, Għawdex u Kammuna. Dan bilan li l-atleta jaqbis ir-rekord ta' għawma ta' 125.7 km. Rekord li kiseb lura fl-2021. F'intervista li saretlu mill-medja lokali huwa spjega kif il-preparamenti għal din l-isfida ilhom għaddejjin sa mill-2023 fejn kien impenja ruħu l-jom bejn Majorka u Ibiza. Iżda kellu jċedi kaċun ta' 60 tingiża tal-bram wara 16 sija ta' qawm. Ġus itenni li minkejja l-isfidi li affaċċa fl-2023 huwa determinat li jtemm dak li beta. U għalhekk l-impenja ruħu l-jom 160 km madwar 3 Gżejjer Maltin. Permezz tal-għaqda non-governattiva Wave of Change, Nila Ġus ħeġġeġ lill-poplu Malti u għawċi kollu sabiex jieħu sehem fil-preservazzjoni tal-baħar ta' madwarna, fejn appella sabiex jiġu esplorati prattiċi sostenibbli u sabiex isir tindif lokali, fil-waqt li wieħed li se jkun qiegħed ikompli jeduka lill-poplu fuq il-kwistjonijiet kritiċi li qiegħed jaffaċċja l-oċean tagħna. Huwa tenna li dan kollu huwa possibbli biss jekk issir ħidma kollettiva ta' impenn għall preservazzjoni tal-libħra Maltin.